Saċerdot li nstabħat li wettaq abbuż sesswali fuq in-nepotija tas-sagristan tiegħu meta kellha biss 15-il sena, ġie kkundannat 20 xahar ħabs effettiv wara li nstema l-appell. Fl-ewwel sentenza li ngħatat f'Marzu li għadda u kien ikkundannat 42 xahar ħabs, iżda din tnaqset biżjed minn nofs mill-qorti tal-appell, ippreseduta mill-imħallef Neville Camilleri it-tlieta filgħodu. Waqt li jismu tniżżel fir-reġistru tal-pedofili u ġie projbit b'mod permanenti milli jaħdem ma' tfal, il-qorti ordinat li l-isem tas-saċerdot u tal-vittma flimkien mad-dettalji tal-lokalità fejn seħħ il-każ ma jiġux ippubblikati. Il-każ jmur lura għal Ġunju tal-2017, meta l-minorenni kienet iżżur lis-saċerdot biex titkellem miegħu dwar problemi ta' separazzjoni fil-familja tagħha. Il-qorti semet kif ir-relazzjoni bdiet meta t-tifla biżet lis-saċerdot fuq xufteh u reċiproka. Relazzjoni sesswali segwiet għal madwar 4 snin sal-2020, meta l-vittma rrapportatu lill-pulizija. Is-saċerdot ammetta li wkoll kellu attività sesswali magħha f'darha stess fil-jum ta' eluq snina. Fil-ġudizzju tiegħu, l-imħallef Camilleri osserva li għalkemm ir-relazzjoni kienet waħda konsenswali u s-saċerdot ipprova jwaqqafha, ma setax jinjora l-fatt li dan kiser il-fiduċja tas-soċjetà fil-qassisin u fil-Knisja Kattolika. Għaldaqstant, sabu ħati tal-abbuż mit-tifla. Sa dan it-tant stqarrija mill-Kurja esprimiet dieqa dwar il-każ u talbet apoloġija lill-vittma. Fakkret li kienet diġà referiet il-każ lill-Vatikan li kien iddeċida li għandu jkun limitat milli jeżerċita il-Ministeru tiegħu. Il-Kummissjoni tas-Salvagwardja tal-Knisja ħeġġet lil kull min jħossu fil-periklu jew jara mġiba mhux xierqa minn membri tal-klieru biex jitkellem. Daniel Maftej ta' 53 sena u Lucian Jonut Serban ta' 39 sena, it-tnejn mir-Rumanija, instabu ħatja fil-qorti 3 filgħodu ta' diversi serqiet. L-investigazzjoni bdiet fl-2023 meta l-pulizija kellhom filmati ta' CCTV li juru raġel jisraq minn qalb in-nies mingħajr ma jindunaw. Dan ġie identifikat bħala Daniel Maftej iżda dak iż-żmien u kien laħaq telaq minn Malta. Madankollu, aktar kmieni din is-sena, l-awtoritajiet ġew avżati li Maftej jirritorna Malta u għalhekk ħarġu mandat ta' arrest. Il-pulizija wkoll skopriet każi oħra ta' serq u identifikaw suspettati oħrajn. Maftej u Serban ġew arrestati u rriżulta li kienu serqu żewġ tirġiel fir-Rabat fit-12 ta' Mejju u 3 persuni oħrajn f'Marsa Xlokk jum qabel. Maftej kien akkużat ukoll separatament li saraq minn persuna ħdejn waqfa tal-karozzi tal-linja fir-Rabat fis-6 ta' Ottubru 2023. It-tnejn kienu akkużati wkoll li huma riċedivi peress li kienu diġà nstabu ħatja ta' serq fil-passat u kienu jagħmlu parti minn klikka ta' ħallelin li vjaġġaw bejn ir-Rumanija u Malta fl-2019. Ir-Rumeni ammettew għall-akkużi u ġew ikkundannati 9 xhur ħabs kull wieħed. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Sara Magri u Andrew Aġus, filwaqt li l-avukat Lennox Vella assistit lil Maftej u l-avukat tal-għajnuna legali Ingrid Zammit Young assistit lil Serban.